Tnediet il-Fondazzjoni Marigold BOV fil-Komunita. Fondazzjoni li l-għan tagħha huwa li tippromovi ghaqdiet mhux governattivi u assocjazzjonijiet eżistenti li jgħinu persuni li jkunu għaddejjin minn ċirkostanzi diffiċli. Nedew din il-fondazzjoni mart il-Prim Ministru s-Sinjura Muscat li se tkun iċ-chairperson ta' din il-fondazzjoni u iċ-chairman tal-Bank of Valletta John White. Is-Sinjura Muscat qalet li Marigold hija fjura sabiħa li trid tieħu ħsiebha u l-istess ħsieb qed jintuża f'din il-fondazzjoni għas-soċjetà Maltija. Aħna ħankunu qegħdin ngħinu lil dawn l-assoċjazzjonijiet li diġà jeżistu mhux biex nikkompetu magħhom, imma biex aħna nkunu tintuhom dak is-sostenn ħalli l-messaġġ tagħhom lill-laqda tagħhom li tkun tant ta' taħdem biex tgħin lil dik il-persuna partikolari tasal u forsi tasal b'mod iktar sod, b'mod iktar dirett lejhom. Min-naħa tiegħu iċ-chairman tal-bank John White qal li l-bank dejjem ħass li għandu obbligu soċjali li jgħin lis-soċjetà u b'din il-fondazzjoni se jkompli jgħin qatt taqdiet. B'dan il-mod nemmen li nkunu qed nagħtu l-kontribut tagħna biex dawk fis-soċjetà Maltija illi jħossu li għandhom bżonn għajnuna isibuha through the organizations li jkunu jafu huma imma mbagħad ikollhom il-backing ukoll tal-Bank of Valletta permezz ta' din il-foundation. Fil-ġejjin qrib il-Fondazzjoni Marigold se tkun qed torganizza numru ta' attivitajiet biex jinġabru fondi li mbagħad se jgħinu lil qatt ta' organizzazzjonijiet. Minn barra Sinjura Muscat, l-amministraturi tal-Fondazzjoni Marigold huma l-uffiċjal finanzjarju tal-Bank Elvia George, Fader Hilary Ferro, il-kantantu mużiċist Ivan Grek, l-imprenditur John Magro u l-kardjologu Robert Xwiereb li se jkunu qed jaqdu dan ir-rwol b'mod volontarju.